L-ebda apoloġija u l-ebda kundanna minnaħa tal-Partit Laburista fid-dawl tal-fatt li issa l-inkjesta 17 Black hija konkluża. U fil-jiem il-ġejjin mistennija jibdew proċeduri kontra Konrad Mizzi u Keith Schembri fost oħrajn. Din id-darba kien imiss lill-Ministru Miriam Dalli li bħal komplement tal-Partit Laburista baqgħet tiddistakka ruħha minn dawn l-individwi minkejja li sa ftit snin ilu. Istess kienet taħdem viċin ħafna tal-istess Konrad Mizzi. Konrad Mizzi sa ftit snin ilu kien il-boss tiegħek issa l-inkjesta 17 Black hija finalizzata. Tikkundannaw il-Konrad Mizzi? Jiena l-interess tiegħi bħala Ministru responsabbli tal-Enerġija u anki bħala Gvern huwa li naraw li s-sorsi kollha li għandna li jagħmlu parti mill-mix tagħna dak jinkludi wkoll l-impjant tad-difor ikunu qegħdin hemmhekk biex naraw li noffru supply ta' enerġija lil pajjiż kollu kemm hu. Tant li wkoll ħaslet ida minn kull involviment u qalet li se tħalli l-ġustizzja tagħmel xogħolha. Dan fl-waqt li fl-ebda ħin ma mmettit li l-ħatra ta' Mizzi bħala Ministru kienet żball min-naħa tal-Partit Laburista. Jekk jirriżulta li jkun hemm xi ħadd li naqas jew li għamel xi ħaġa ħażina, hemm il-ġustizzja u hemm il-proċess tal-ġustizzja li jkun għaddej. Jkun hemm proċeduri kontri ma tasbux li l-Partit Laburista fir-rigward ta' Konrad Mizzi u ta' 17 Black kien żbaljat? Naħseb li r-risposta tajtilek diġà fil-mistoqsijiet preċedenti. Kien żbaljat il-Partit Laburista meta tal-Ministeru Konrad? Irrispondejtek. Tagħmlu apoloġija? Irrispondejtek. Ma weġibniex tagħmlu. L-ewwel ġibtek għaliex jiena bħala Ministru għedlek x'inhu l-interess tiegħi bħala Ministru responsabbli mill-Enerġija. Il-Ministru Miriam Dalli kienet twieġeb dawn il-mistoqsijiet wara konferenza tal-aħbarijiet li fiha tħabbru d-dettalji dwar it-tieni interconnector li għandu jsir fis-snin li ġejjin biex bekk ikun ta' sustenn għall-ewwel interconnector li kien proġett ta' Gvern Nazzjonalista. Bit-tieni interconnector se jkun qed jibda jiffunzjona wara iktar minn 10 snin. Dan għax il-priorità ta' dan il-Gvern kienet l-elektrogas. Pjan li wassal biex rajna tuħ fil-provvista tal-elettriku għal żewġ sjuf konsekuttivi. Ma taħsibx li ħlejna wis ismin fuq l-elektrogas minn flok investejna mill-ewwel għall-tieni interconnector? Assolutament, kif għadha nitkellem diġà u kif għadni kif spjegajt lill-kollega tiegħek id-diversifikazzjoni huwa pilastru importanti għal pajjiżna dak ifisser li inti jkollok sorsi differenti ta' enerġija kif għamilna u kif qegħdin inkomplu nagħmlu. Bil-Ministru Miriam Dalli tibqa' tiddefendi d-deċiżjoni li ħall-Gvern Laburista li ma kinux fl-interess tal-poplu Malti u Awċi.